Iż-żewġ anzjani Maltin ta' 70 sena li ilhom jivvjaġġaw abbord il-bastiment CMV Columbus mill-25 ta' frar li għadda sa fl-aħħar se jitħallew jinżlu Malta nhar it-tnejn li ġej għal ħabta ta' nofsinhar. F'intervista esklusiva ma' Net News, Martes Bonello li flimkien ma' Joseph Merċiqa huma maqbuda fuq il-cruise liner tkellmet dwar din l-esperjenza qarsa. Hija spjegatilna kif huma kienu ilhom sidni minn fejn eventwalment talaq il-cruise minn wara nofs frar biex żaru qariba tal-familja u sa dak iż-żmien il-pariri li kellhom kienu li kollox kien sigur. Aħna meta tlajna il-cruise għalunna li it's safe for you to go. Wara 15 iżuru l-Awstralja u l-Gżejjer ta' fuq abbord mill-14 ta' Marzu il-cruise liner ma tħallix jidħol f'ebda port u sallum għadhom qatt ma niżlu l-art. Abbord il-cruise li bħalinsa jinsab qrib il-Greċja hemm 900 persuna u ħadd minnhom hu pożittiv bil-COVID-19. Joseph Merċiqa u Martes Bonello kienu ilhom iktar minn ġimgħa li għamlu talba biex jitniżlu Malta wara li skoprew li se jqaf biex jingħata l-fuel. Iżda l-bidu it-talba tagħhom kienet ġiet irrifjutata. Aħna kienu minn hawnhekk għandna se nibqgħu sejrin Tilbury ġew Londra jagħtu hemm ħafna viruses. U aħna dik il-biża tagħna kien li morru hemmhekk u niblgħu minn hemmhekk. Iż-żewġ Maltin se jitħallew jinżlu f'pajjiżna mingħajr ma l-cruise liner jidħol fil-portijiet Maltin. Dan se jsir permezz tal-lanċa li se toħroġ għall-anzjani meta l-bastiment ikun qed jieħu l-fuel 20 mil il barra minn pajjiżna. Dal-aħħar, ġifieri ma konniex holiday, dal-aħħar ħsieb biex kif se nagħmlu biex niġu Malta. Naqas kellna wkoll problema li meta naslu hemmhekk ma nsibux ajruplan biex niġu lura mill-ewwel. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, Charmaine Gauci, konfermat li flimkien ma' Transport Malta qed jiġi stabbilit protokoll ta' kif se jiġu trasferiti l-anzjani waqt li l-cruise liner jingħata l-fuel. Fuq din qed nagħmlu assigurazzjoni li s-saħħa ta' dawk l-impjegati ta' Transport Malta ħajkunu assigurati. Il-ħaddiem u l-baħħar involuti se jkunu lebsin il-bis protettiv kollu meħtieġ bħala prekawzjoni fost l-oħrajn. Iż-żewġ anzjani li jbatu minn kundizzjonijiet mediċi kroniċi u għalhekk huma vulnerabbli se jinżammu fi kwarantina obbligatorja malli jaslu f'Malta. Huma rringrazzjaw lill-ekkupaġġ tal-cruise liner tal-ospitalità kbira u l-għajnuna li sabu minn għandhom, kif koll l-awtoritajiet konċernati tal-li taw widem għat-talba tagħhom.